Il-gvern qed jalloka 1,000,000 euro iktar fis-sena għall-Junior College, flus li qed jintużaw biex isiru proġetti bilan li l-kolleġġ jinżamm aħjar u l-istudenti jgawdu minn faċilitajiet edukattivi tal-ogħla livell. Il-prinċipal tal-Junior College Paul Xwiereb tkellem dwar l-importanza li l-kulleġġ joffri ambjent mill-isbaħ u tal-ogħla livell ta' edukazzjoni lill-istudenti. Dan waqt żjara tal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo. L-istudenti jitkellmu mal-Ministru dwar l-esperjenza edukattiva tagħhom, għal xuħud esperjenza li għadha se tibda u għal oħrajn hija t-tieni sena. Li hemm komuni hu li l-istudenti jħarsu lejn il-Junior College bħala l-lok fejn jiżviluppaw iktar il-personalità tagħhom. Idaq xejn aktar diffiċli xirid nifoka aktar, imma naħseb li jekk inpoġġi moħħi hemm u nqassam il-ħin sew, kollu ċans niddiverti u kemm nistudja. Nagħmel ħbieb ġodda, nitgħallem affarijiet ġodda, għandi xi suġġett ukoll li qatt ma ħadtu u niskopri affarijiet ġodda. Noħloq interessi su f'suġġetti differenti. Ġejjin sentej ta' studji ġodda u iktar suġġetti u qed ngħid naqra studenteska wkoll li hija l-Pals. U naħseb ħajkunu sentej mill-aqwa f'ħajti. Esperjenza sabiħa ħafna, tipreparak għall-università, tintaqa' ma' nies ġodda, kollok suġġetti li jogħġbuk. Il-ġimgħa filgħodu żaret il-kulleġġ ukoll amministrazzjoni tal-Partit Laburista li wkoll kellha ċans tiltaqa' mal-istudenti u mat-tmexxija tal-kulleġġ. Bid-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Chris Cardona jispjega li din hija waħda minn sensiela tal-aqat. Il-Partit Laburista jagħmel diversi żjarat. Qabel il-budget tal-17 ottubru, dan huwa settur importanti ħafna, partikolarment dak li ġaqsam mal-sinerġija bejn l-edukazzjoni u l-xogħol. L-edukazzjoni u x-xogħol għaliex irdu naraw li jkun hemm miżjed żgħażagħ li jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol u allura bħala partit din naraw ukoll li f'dawn iż-żjarat nimmassimizzaw il-potenzjal taż-żgħażagħ u naraw li jkunu mħejjija għal-challenges li se jkollu l-pajjiż fix-xhur u snin li ġejjin.